Fl-aħħar sigħat kienu reġistrati 66 każ ġdid pożittiv għal coronavirus. Dan filwaqt li t-total ta' każi reġistrati sa mill-bidu tal-pandemija f'pajjiżna qed jammontaw għal 29,614 filwaqt li dawk attivi ammontaw għal 558. Fortunatament bejn is-Sibt u l-Ħadd ma kien hemm ebda fatalità kawża ta' dan il-virus, għalhekk il-vittmi tal-pandemija jibqgħu 402. Tħabbar ukoll illi fiequ 44 persuna bla b'mont totali ta' dawk infejqa issa jammontaw għal 28,654. Il-persuni illi tlaqmu biż-żewġ dożi ilaħħaq id-69,306 persuni filwaqt li nataw total ta' 240,984 doża. Intant is-Sibt ħabbar li mhux se jkunu qed jintbagħtu aktar stedniet għat-tilqima, iżda l-pubbliku jrid jirreġistra għaliha. Dan kif se tkun qed tinfetaħ sistema ta' reġistrazzjoni għal dawk kollha illi għandhom aktar minn 50 sena, kif ukoll dawk illi għandhom aktar minn 60 sena u għal xi raġuni għadhom ma rċevewx l-istedina għat-tilqima. Ir-reġistrazzjoni tista' ssir fuq is-sit elettroniku vaccin.gov.mt b'SMS fuq 99180045 għal Malta u 99180044 għal Għawdex. Tħabbar ukoll il-Gvern wettaq proposta oħra illi saret mill-COVID Action Team tal-Partit Nazzjonalista fejn persuna tista' wkoll tirreġistra għat-tilqima mat-tobba tal-familja, hekk kif aktar minn 100 tabib applikaw sabiex ikunu jistgħu jagħtu t-tilqima.